Inselmilkom. Illum l-4 ta' Ġunju, l-aħħar jum għax-xahar, u l-Knisja tagħmel it-tifkira tal-ewwel martri tal-Knisja ta' Ruma. Nilqakom għall-Qudiesa r-Rużarju mmexxija minn Patri Mark Xikluna, Franġiskan Kapuċċin li ġie ordinat saċerdot ix-xahar li għadda. L-Evanġelju tal-lum joħroġ biċ-ċar kemm hu ikraħ id-dnub, jew aħjar kemm hu ikraħ li tkun skjaf ta' dnub tiegħek stess. Ġesu ġie fid-dinja biex jeħlisna mill-ħakma tax-xitan. Ejja mulej u eħlisna. Bl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Hekk nilqalkom għal din l-Ewkaristija, illum l-erba' fit-13 ġimgħa ta' matul is-sena, kif ukoll kif smajna din niċċelebraw l-ewwel martri tal-Knisja ta' Ruma. Forsi aħna mhux ħajkolna l-opportunità li nxerdu d-dem tagħna għall-fidi tagħna. Imma aħna l-koll aħna mistiedna li nagħtu xhieda. Xhieda ta' Ġesu Kristu fil-ħajja tagħna ma' dawk kollha li niltaqgħu magħhom. U ta' dawk id-drabi fejn qalbna kienet magħluqa li nxandru bil-ferħ u bil-ħajja tagħna l-fidi tagħna, naħsbu fil-ħtijiet tagħna u fid-dnub tagħna. Nisqar l-Alla li jista' kollox u l-kombuti li jien għaddimt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil. U bil-ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġini, lill-Anġel qaddisin kollha u lill-kombuti biex jitolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Ħajħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna wlied id-dawl. Għamel li qatt iżjed ma jaħkmuna id-dlamijiet tal-ħażin. Imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Abram kellu 100 sena meta twelidlu ibnu Iżak. U t-tarbija kibret u nfantmet. U Abram għamel ikla kbira f'jum il-ftim ta' Iżak. U Sara lemħet lil bin Ħaġar, l-Eġizzjana, dak li kienet wildet lil Abram jilab ma' Iżak bina. U qalet lil Abram, keċċihom il-barra lil din il-qaddejja u l-bina. Għax m'għandux bin din il-qaddejja jaqsam il-wirt ma' ibni Iżak, u din il-ħaġa ma oġbot xejn lil Abram minħabba ibnu. U Alla qal lil Abram, la tinkwetax għaż-żagħżugħ u għall-qaddejja, kull ma qaltlek Sara isma' minn kliema, għax b'Iżak jissemma nislek. U bin il-qaddejja wkoll nagħmel minnu ġens għax hu nislek. U Abram bakkar filgħodu, qabad il-ħobs u żaq ilma.
u tom lil ħaġar edomla fuq spalleja u bata bit-tifel magħha. U telqet tiġġera fid-deżert ta' Birsaba. Meta ntemm l-ilma taż-żaq, telqet lit-tifel taħt waħda mis-siġar u marret toqgħod biswitu daqs stefa ta' qaws il-bogħod għax qalet ma rridx narah imut. U kif kienet bil-qiegħda biswitu olliet leħenha u bkiet. U Alla sama leħen it-tifel u l-anġlu ta' Alla sejjaħ lil Ħaġar mis-sema u qalilha: X'għandek Ħaġar? La tibżax. Alla sema leħen it-tifel minn fejn hu qiegħed. Aqbad it-tifel u għamel il-qalb bih għax jien se nagħmlu ġens kbir. Imbagħad Alla fetħilha għajnejha u rat bir ilma. U marret u mliet iż-żaq bl-ilma u sqiet lit-tifel. U Alla kien mażżagħżugħ u dan kiber u kien jammar fid-deżert u kien jinqala għal qaws. Il-kelma tal-mulej. Rodu ħar lil-Alla. Salm responsorjali. Isma' mulej lajta tal-fqajjar. Isma' mulej lajta tal-fqajjar. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. L-anġlu tal-mulej jaħses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Isma' mulej lajta tal-fqajjar. Ibżgħu mill-mulej għad-disin tiegħu. Xejn ma jonqsu min jibża' minnu. Is-setana jiftaqru u jibatu l-ġuħ. Min ifittex lill-mulej xejn ma jkun jonqsu. Isma' l-mulej lajta tal-fqajjar. Ejjew uliedi, isimgħu lili. Jiena l-biża' tal-mulej nallimkom. Min hu l-bniedem li jħobb il-ħajja u jixtieq jara omru kollu risq. Isma' mulej lajta tal-fqajjar. Għaxritu, il-missier wulidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu wasal ix-xatt l-ieħor fil-pajjiż tal-Gadarin u tnejn min-nies maħkumin mix-xitan ħarġu mill-oqbra u resqu fuqu. Kienu qliel wisq, ħadd ma kien jista' jgħaddi bihom minn dik it-triq. U nfexxew jgħidu u jgħidu: Aħna x'għandna x'naqsmu bin Alla. Ġejt hawn biex taħqarna qabel iż-żmien? Mela ftit il-bogħod minnhom kien hemm merħla kbira ta' ħnieżer tera. U xjaten talbu ħafna lil Ġesu u qalulu: Jekk toħroġna ibagħtna fil-merħla tal-ħnieżer. Morru, qalilhom. Imbagħad ħarġu u daħlu fil-ħnieżer. U l-merħla kollha nxteħtet mill-logħli tax-xaqliba għal ġol baħar u nqerdet fl-ilma. Ir-rajja ħarbu u marru l-belt ixerdu l-aħbar ta' kollox u ta' kull ma kien għadda minala li mxajtna. U l-belt ħarġet biħġara għal ħdejn Ġesu u kif rawħ bdew jitolbu ħafna biex jibqa' sejjer il-barra minn pajjiżhom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Hekk l-Evanġelju li għadna kif smajna llum jippreżentalna tliet modi. Tliet modi li aħna msejħin jew le li nirrelataw ma' Ġesu la darba ltqajna miegħu fil-ħajja tagħna. L-ewwel persuni li ltqajna huma dawn iż-żewġ persuni li kienu maħkuma b'mod qalil minn dawn ix-xjaten. Dawn il-persuni li ma li jaraw lil Ġesu bdew jgħidu u jibżgħu minnu.
Dew jajtu jibżaw minnu għax għarfu minnu, għarfu li hu bin Alla. It-tieni modi rajna dawn ir-rajja ta' din il-merħla tal-ħnieżer. Li wara dak li għamel Ġesu marru mwerwrin. Il-mwerwrin jiġru fil-belt u jgħidu lin-nies tal din il-belt dak li għamel Ġesu. Li issa it-triq li kienet maħkuma me dawn il-persuni biex jatenġu fihom, issa hija libera. Il-poplu tal-belt l-aħħar mod li joħroġ biħġaru biex jaraw lil Ġesu, biex jaraw bajnihom dak li Ġesu għamel ma' dawn iż-żewġ persuni. Imma flok irringrazzjawh, x'għamlu il-poplu ta' dan il-belt? Talbuh jibqa' sejjer. Mela allura laqas huma bħal rajja marfux lil Ġesu. Dawn it-tlet modi allura ipoġġew mistoqsija għalija u għalik għal kull wieħed waħda minna. Aħna nafu min hu Ġesu fil-ħajja tagħna. La darba rajtu jaħdem fil-ħajja tiegħi, rajtu jagħmel opri tant kbar fil-ħajja ta' ħaddieħor. Qiegħed naraf min hu dan Ġesu, iltqajt miegħu fil-verità, qiegħed nibni relazzjoni verament ħajja ta' min hu Ġesu fil-ħajja tiegħi. Ejja ma nkunux bħal dawk iż-żewġ persuni li kienu maħkumin mix-xitan li jibżgħu minn Ġesu għalkemm marfuh. Ejja ma nkunux bħal rajja li għalkemm naraw dak li jagħmel immorru nlabalbu fuq Ġesu imma ma nagħmlux esperjenza ta' Ġesu. L-istess ejja ma nkunux bħal dawn in-nies ta' din il-belt li jaraw però xorta waħda ma jemmnux, ma jarfux min kien Ġesu u ma jippruvawx jagħmlu esperjenza ħajja ta' Ġesu fil-ħajja tagħhom. Hekk l-istedina allura hija bħalma smajna fl-ewwel qari biex nagħmlu bħal din l-omm u dan it-tifel immorru quddiem il-mulej kif aħna, immorru bl-istorja tagħna, immorru b'mod kontinwu quddiemu u ngħidulu li għandna bżonnok mulej, għandna bżonnok fiċ-ċirkustanzi li qegħdin ngħixu fihom. Immorru quddiem il-mulej kif qegħdin inħossuna bħalissa, forsi weħidna, dajfin, imbeżżajn. U jekk nagħmlu dan eżistijej, jekk nkunu sensittivi għal kif il-mulej qiegħed jaħdem fil-ħajja tiegħi u kif qiegħed jaħdem fil-ħajja tal-oħrajn, żgur li l-mulej jisma' il-karba f'qira tagħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Uti eżis, l-ilma tal-mamudija naddafna minn ħtijietna u tana ħajja ġdida. Aħna msejħin biex nirbħu l-ħażin u nxandru s-saltna ta' Alla. Nitolbu għalhekk u ngħidu tiġi saltnatek mulej. Tiġi saltnatek mulej. Alla tal-ħajja bil-mewt u l-qawmien tiegħu Kristu ibnek ħareġ rebbieħ fuq id-dnub. Eħles li l-Knisja minn kull kompromess mal-ħażin, nitolbu. Tiġi saltnatek mulej. Alla ta' kull żmien, l-Ispirtu Qaddis tiegħek jaħdem sal-aħħar ta' żmien. Ejn li l-gvernijiet ifasslu politika ta' paċi u kollaborazzjoni bejn il-popli, nitolbu. Tiġi saltnatek mulej. Alla tat-tiba, l-imħabba tiegħek ma teskludi xejn u lil ħadd. Qawwi lil dawk li huma milquta mill-mart u minn kull xorta ta' tbatija ħalli s-salib tagħhom ukoll ikun ta' fejda għad-dinja. Nitolbu. Tiġi saltnatek mulej. Alla tagħna, kuljum il-poplu tiegħek ifakkar il-mewt u l-qawmien ta' ibnek fl-Ewkaristija. Qawwina bil-ħobbs tal-ħajja ta' dejjem biex ma ngħejjew qatt fil-mixja tagħna lejk. Nitolbu. Tiġi saltnatek mulej. Inresqu lil mulej dak kollu li għandna fil-qalb tagħna.
U Alla, aħna ma nafux kif għadna nitolbu, imma l-Ispirtu Santu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna u jagħtina l-qawwa biex nagħmlu r-rieda mqazza tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqadsa kollha tiegħu. U Alla, inti jogħġbok tħaddem is-sagrament tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom. Għamel lis-servizz tagħna ikun jixraq lis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l fuq, Nerfawhom lejn il-mulej. niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, intoġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nrodulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet.
għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija sartna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnielek u li bija tqarbilna ħalli ninaqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u jberrikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Inbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' talbtana, eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik isma' talbtana. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi sart nagħtek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħala ma naħfru li minnu ħati għalina,
la tdaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misteru meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi sart nagħtek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Qobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfar il-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazza memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazza memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazza memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazza memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazza memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazza memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazza memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazza memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazza memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazza memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misteru, meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazza memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazza memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazza memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazza memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazza memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazza memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames misteru meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubitna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina. Slim għalik Sultana, Om ta' ħnina, ħajja ħlewa u ta' matana. Slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku u norfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħnina. U urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Amen. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena, Kristu ħniena. Kristu ħniena, Mulej ħniena. mulej ħniena, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qattal btana. Kristu l-qattal btagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' ġbejbiet. itlob għalina, Ta' Kristu. itlob għalina, Il-Knisja. itlob għalina, Tal-ħniena. itlob għalina, Tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Muxebba. itlob għalina, Mit-tama. itlob għalina, Liżjed safja. itlob għalina, Liżjed nadifa. itlob għalina, Bla teba. itlob għalina, Li tisħoq l-imħabba. itlob għalina, Tal-aġeb. itlob għalina, Tal-parir tajjeb. itlob għalina, Ta' min ħalaqna. itlob għalina, Ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal. itlob għalina, Xebba li tisħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tisħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok nina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri tal-Avorju. itlob għalina, Dar tad-deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewkba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbin. itlob għalina, Faraġġ tal-migranti. itlob għalina, Faraġġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rożarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glarjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi,
kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisana, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira u Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Makulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum immexxija minn Patri Franġiskan Mark Xikluna. Ninformawkom li l-qudiesa tal-lum se tixxandar ukoll il-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Grazzi u l-kumplament tal-ġurnata tajba.